Il-kumpaniji f'Malta huma fost l-aktar kumpaniji fl-Unjoni Ewropea li għandhom intensità diġitali għolja. Dan ħareġ minn studju tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat li wuri kemm il-kumpanija jadottaw it-teknoloġiji diġitali. Dan jinkludi x-xiri online u l-intelligenza artifiċjali. Minn dan l-istudju tal-Eurostat ħareġ li r-rata għolja tal-intensità diġitali tal-intrapriżi f'Malta hija ta' 40%. Ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew ir-rata medja tal-Unjoni Ewropea bil-kumpaniji f'Malta ikollhom id-doppju tal-intensità diġitali meta mqabbla mal-medja Ewropea. Is-sitwazzjoni f'pajjiżi oħra tal-Unjoni hija differenti meta mqabbla ma' dik ta' Malta. Pajjiżi bħal Franza u l-Italja għandhom rata ta' intensità diġitali għolja inqas mill-medja Ewropea u inqas sew mir-rata ta' pajjiżna. Fil-Ġermanja ir-rata f'din l-istatistika tal-Eurostat hija ta' 15% inqas minn dik ta' pajjiżna. Minn dan l-istħarriġ tal-Eurostat ħareġ li Malta flimkien mad-Danimarka u l-Finlandja huma l-aktar pajjiżi fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea li għandhom intensità diġitali għolja ħafna. Malta u dawn iż-żewġ pajjiżi oħra għandhom 10% tal-kumpaniji tagħhom li għandhom intensità diġitali għolja ħafna. Il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hawnhekk hija ta' 3% biss.